Il-budget tas-sena d-dieħla jaħseb għal-futur tal-pajjiż filwaqt li jindirizza r-realtajiet preżenti. Kiteb dan il-Prim Ministru Robert Abela f'artiklu fit-Times of Malta li fih spjega kif filwaqt li l-Gvern qed jagħti l-akbar għajnuniet qed jagħmel dan bl-aktar mod sostenibbli. Fil-budget 2023 tajna l-ikbar appoġġ li għattinata biex niġġieldu l-effetti tal-inflazzjoni billi żammejna l-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuel stabbli naqasna bin-nofs il-potenzjal tar-rata tal-inflazzjoni li faċċjaw in-negozji u l-familji. Kiteb il-Prim Ministru li spjega kif li kieku ma sarx hekk, familja medja kien ikollha toħroġ 2,000 euro mill-but f'sena. Dan kif qed jiġri f'pajjiżi oħra. Malta waħed mill-ftit pajjiżi probabbli fid-dinja fejn il-Gvern qed jerfa' b'mod sieħ il-prezz taż-żieda fl-enerġija u fil-fuel u ma waqafniex hemm, kompla jispjega l-Prim Ministru li fisser kif il-budget bena fuq dan b'tisħiħ fil-benefiċċji soċjali eżistenti u l-introduzzjoni ta' oħrajn ġodda. Fost oħrajn il-pensjonanti se jkunu qed igawdu minn żieda ta' 12 euro 50 ċenteżmu fil-ġimgħa u dan huwa biss il-minimu hekk kif eluf ta' pensjonanti igawdu wkoll minn żiediet oħra. Il-Prim Ministru sema kategoriji oħra li se jirċievu l-appoġġ bħal familji bit-tfal li se jieħdu żiediet fi Children's Allowance u tax credits ogħla għas-sem ta' uliedhom f'attivitajiet ekstrakurikulari. Kif imwiegħed fil-manifest elettorali għajnuna ġdida wkoll lil first time buyers 10,000 euro fuq 10 snin għal dawk li jixtru b'self mill-bank. In-nefqa fuq l-aspett soċjali se tkun ikkumplementata b'investiment kapitali biex nibnu l-kondizzjonijiet ta' prosperità ġdida. Is-sena d-dieħla nibdew il-proċess biex ninvestu 700 miljun euro fi spazju ħodor u miftuħa, fl-istess ħin li niffinalizzaw proġetti li jistgħu jtejbu l-kwalità tal-arja u l-ilma tagħna. Kiteb il-Prim Ministru li spjegaw ukoll kif il-pajjiż għandu l-ikbar budget għas-saħħa, għall-edukazzjoni u għall-aspett soċjali. Dan kollu qed nagħmluh b'mod sostenibbli kif ir-rata tad-dejn tibqa' taħt is-60%, waħda mill-inqas fl-Unjoni Ewropea, u d-deficit qed ikompli jonqos. Sostna l-Prim Ministru li temm jikteb kif it-tkabbir ekonomiku u l-fatt li pajjiż għandu fost l-inqas rati ta' qatt se jibqgħu jiggarantixxu ċertezza u stabbiltà.